Kienu bosta li sar jafu bih meta waqqaf pajjiżna fondazzjoni li tgħin persuni bl-ALS. Illum huma bosta li jħarsu lejh u jammiraw id-determinazzjoni u r-rieda li għandu biex iwettaq il-ħolm tiegħu akkost id-diffikultajiet kollha li jsib ma' wiċċu ta' kuljum. Minkejja l-nifs qal u l-ġranet saru iżjed ibsina lih, Bjorn Formosa sab ftit ħin biex jitkellem ma' news. Stqar magħna li minkejja li saħħtu qiegħda dejjem taqta' lura, ftit li xejn jaħli ħin fl-irqat u jiddedika ħinu biex iwettaq il-ħolma tiegħu. Dik li jiftaħ it-tieni dar għal persuni morda bl-ALS. Fimni, pratikament, naqru ftit sigħat, u mbagħad inqumu bil-ħidma u satart bil-lejl nibqgħu għaddejjin fimni biex tkun tista' tagħmel ċertu proġetti. Trid tiddedika ħafna ħin minn ħajtek, però fimni sodisfatt li x-xogħol l-input kollu li nitfgħu fih qed ir-riżultati. Bjorn miżewweġ lil Marija, il-mara li meta mistoqsi dwarha iddeskrivija b'kelma waħda, indispensabbli. Hija l-persuna fundamentali u li mingħajrha u ma nkun nista' nagħmel xejn. Hija indispensabbli għal ħajti. Iżda t-triq għal Bjorn mhix waħda faċli. Fi ftit jiem se jidħol l-intervent li jista' jkun sikkina li taqta' minn żewġ naħat. Jekk jagħmlu hemm riskju li ma jibqax jitkellem u jekk ma jagħmlux hemm probabilità kbira li jmut fi ftit jiem. Iżda minkejja kollox, Bjorn stqar magħna li se jidħol għal din l-operazzjoni b'kuraġġ biex ikun jista' jkompli jwettaq il-proġetti ambizzjużi li għandu f'moħħu. Però ovvjament ifni qegħdin hemmhekk u qegħdin biss ftit li mirbot minna. Il-ħaġa hija li wasal f'punt ta' ħajti diffiċli immens fis-sens li jekk ma nagħmilx l-operazzjoni fi ftit jiem immut jiġifieri jew nagħmilha jew inkella it-triq l-oħra hija l-mewt, hija deċiżjoni mhix faċli li tieħu. Bi kburija, Bjorn stqar magħna li dar Bjorn kienet suċċess kbir. Għaldaqstant, ħasbu li din id-darba id-dar li jmiss tkun waħda ikbar li tilqa' fiha 30 persuna u li tkun tinkludi klinika u kmamar terapeutiċi. Dar Bjorn infetħet Novembru li għadda, però fi ftit jiem mid-dar intliet mal-ewwel jidħol u mal-ewwel nakkumulaw short waiting list. Allura mbagħad morna mal-ewwel aħsib li nagħmlu proġett ħafna ikbar biex inkunu nistgħu nakkomodaw numru konsiderevoli mikbar ta' nies. Identifikajna il-post, però se fadlilna niġbru ammont konsiderevoli ta' fondi biex inkunu nistgħu nibnu dan il-post u nfinixxjaw bl-aqwa mod biex inkunu nistgħu ngħinu kemm jista' jkun nies. Biex titwettaq din il-ħolma, Bjorn għandu bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. Fid-dawl ta' dan, qed jiġi organizzat kunċert li se jaqqat lil Versatile Brass Band mal-krema tat-talent mużikali f'pajjiżna biex il-fondi miġbura minnu itaffu ftit minn din l-ispiża u jkomplu jkunu mejjuna iżjed nies.